Madwar 40,000 persuna kellhom iċ-ċans uniku li jżuru u japprezzaw il-wirja tas-sejf distintiv tal-Gran Mastru Jean Parizeau de Valette fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. Is-sejf ta' de Valette wasal f'Malta f'Mejju li għadda wara intervent tal-ex-president Franċiż François Hollande. Fl-inaugurazzjoni tal-wirja, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien qal li Hollande kien laqa x-xewqa tiegħu wara li ftit aktar minn 4 snin ilu kienu tkellmu dwar kif is-sejf jew ix-xabla ta' de Valette setgħu jinġibu Malta għall-wiri. Il-wirja ta' dan is-sejf li għadu bix-xafra oriġinali ta' de Valette u manku mdaqqas iddekorat bl-istess mod tax-xabla waslet għal żieda ta' kważi 40% fiż-żjarat fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija meta mqabbel mal-2016. Dan in-numru mistenni jiżdied wara li Heritage Malta estendiet il-wirja sa 8 ta' Settembru. Bl-aħħar ġurnata se tkun qed toffri opportunità lil pubbliku biex jara s-sejf bla ma jħallas. F'soddisfazzjon ngħidu l-wirja kienet ta' suċċess kbir. Il-pubbliku żied b'mod konsiderevoli u bi pjaċir iktar ngħidu li ż-żieda kienet tikkonsisti kważi għal kollox minn pubbliku Malti. Il-pubbliku Malti apprezza ħafna din il-wirja u attenda bih ġaru u nerġgħu nistidnuh biex jieħu l-opportunità issa ħajerġa' jattendi jew minn ma attendix jattendi l-ewwel darba fit-8 ta' Settembru. Iżda wara li nqatet ix-xewqa tal-poplu Malti li jara dan is-sejf pajjiżna, hemm xi ċans naraw ix-xabla ta' de Valette f'Malta li tinsab fil-Mużew Louvre fi Franza. Dan huwa dibattitu li ilu ħafna għaddej. Jiena l-parir li għandi hija li dix-xabla tant hija f'qagħda ħażina li kif tipprova ċċaqlaqa tagħmilha dannu kbir għax kieku m'hemmx dik is-sitwazzjoni probabbilment kien ikun opportunità li ngawduha f'pajjiżna. Però rrid infakkar li f'pajjiżna għandna xabla ta' li juża la Valette u ħadkun għall-wiri f'Sant'Angelo u ħadkun ukoll fuq open day oħra li f'Sant'Angelo se nagħmlu ħadkun miftuħa b'xejn għall-pubbliku għall-familji Malti. Dan ifisser li għalkemm ix-xabla li tinsab fi Franza diffiċli tinġib Malta, il-pubbliku jista' japprezza xabla oħra ta' dan il-Gran Mastru f'Open Day li se tkun qed issir fit-8 ta' Settembru fil-Forti Sant'Angelo li se jkun miftuħ bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 u nofs ta' filgħaxija.